Is-sena l-oħra, in-negozji f'Malta żdiedu bi 8.6% meta mqabbel mas-sena ta' qabel jiġifieri l-2020, dan minkejja li kienet sena diffiċli ta' pandemija globali u ta' gwerra fuq l-adba tal-Ewropa. Dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juru li fl-2021 kien hemm żieda ta' 4430 negozju attiv meta mqabbel mas-sena ta' qabel. B'hekk in-numru ta' negozji attivi tela għal 55,950. L-akbar żieda ta' negozji ġiet irreġistrata fis-settur tat trasport u l-ħażna, segwit minn negozji li joffru servizzi professjonali, xjentifiċi u tekniċi. Is-settur tal-kummerċ tal-bejħ bl-ingrossa u bl-imnut flimkien ma' dak tat-tiswija tal-vetturi u l-muturi jinkludi fih l-akbar porzjon ta' negozji bi 18.1%. In-negozji professjonali, xjentifiċi u tekniċi jammontaw għal 13.4% tan-negozji kollha f'pajjiżna. Negozji marbuta mas-settur tal-kostruzzjoni jammontaw għal 9.7%. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li negozji meqjusa mikro, jiġifieri li jimpjegaw sa 9 ħaddiema, żdiedu b'9%. In-negozji żgħar li jimpjegaw bejn 10 u 49 impjegat żdiedu bi 2.8%. B'kollox is-sena li għaddiet kien hemm 18,227 persuna li tħaddem. Dan ifisser żieda ta' 8.5% fuq is-sena ta' qabel. Dawn ir-riżultati pożittivi waslu fi żmien li matulu l-Gvern kien ta' spalla kbira n-negozji permezz tal-Covid Wage Supplement li sarva għexieren taluf ta' impjiegi. Dan flimkien ma' aktar għajnuna quddiem iż-żieda fl-inflazzjoni li laqtet primarjament lis-settur tal-enerġija madwar l-Ewropa. Fil-fatt b'differenza mill-pajjiżi Ewropej kollha, il-konsumaturi Maltin fosthom is-sidien tan-negozji jibqgħu l-uniċi fl-Ewropa li ġew protetti miż-żidiet fil-prezzijiet tal-elettriku u tal-petrol u d-diesel.